F'dawn l-aħħar jumejn ħarġu l-fatti dwar għajbien ta' provi fi proċess ġudizzjarju permezz ta' żgas fl-assa ta' Sliema. Din il-korruzzjoni ta' proċess ġudizzjarju tiżdied ma' każi oħra li ħarġu f'midja diversi f'mill-anqas 3 proċessi il-provi ġew imbabsa fil-Qorti. Tantu minnu dan li f'każ minnhom il-Gvern kellu jammetti li bdew proċeduri kontra żewġ marixxalli tal-Qorti. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li huwa tal-mistħija kif il-Gvern Laburista suppost Gvern tal-accountability qed ifarfar ir-responsabbiltà u saħansitra jitfa' jiddefenduh f'dawn il-każijiet gravi żewġ backbenchers flok il-Ministru tal-Ġustizzja u Imbolniċi u l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia li huma politikament responsabbli fis-sistema tagħna ta' demokrazija parlamentari. L-aktar każ riċenti ta' għajbien ta' provi dak li seħħ fl-assa ta' Sliema permezz ta' żgas kien saħansitra l-istazzjon televiżiv tal-Gvern stess li jirrapporta kif dokumenti u evidenza li kellhom ikunu esebiti bħala provi f'każi fil-Qorti insterqu fi żgas ta' uffiċċju ta' spettur nhar il-ġimgħa li għadda. Imma flok jerfa' responsabbiltà quddiem rejat gravi fassa, il-Gvern qed jgħid li l-istazzjon televiżiv tiegħu u ta' fake news. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern tas-suppost accountability għandu jwieġeb mhux b'xi żewġ backbenchers tiegħu imma bil-Ministri responsabbli għal dawn il-każijiet gravi u ripetuti li qed jiġru taħt imneħerhom, jiġifieri Owen Bonnici responsabbli għall-amministrazzjoni tal-Qrati u Michael Farrugia responsabbli għall-Pulizija. L-iżgass u l-għajbien ta' provi nhar il-ġimgħa mill-assa ta' Sliema mħabbar mill-istazzjon televiżiv tal-Gvern u każ ieħor fost diversi. Il-provi f'każ ta' traffikar ta' 15 blokk karaża tal-kannabis saritilhom deskrizzjoni ħażina fl-strong room tal-qorti biex inħbew u għalhekk biex proċess ġudizzjarju jkun korrott. Il-provi f'każ ta' traffikar ta' 18 kilogramma kokaina ġew imbabsa u allura l-proċess imnawwar tant li l-Gvern stess ammetta li kellu jibda proċeduri kontra żewġ suspettati li jaħdmu fil-qalba tal-qorti. F'każ ieħor ta' droga din id-darba ta' pilloli ecstasy, il-provi ġew imbabsa wkoll fil-proċess tal-ġustizzja. Il-ġustizzja tiddependi fl-aktar bażiku tagħha fuq il-provi u l-evidenza mhux imdardra. F'dawn il-każi diversi dawk li nafu bihom sa issa din l-evidenza ġiet korrotta fil-qalba tal-Qrati u tal-Korp tal-Pulizija. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern jeħtieġ jerfa' responsabbiltà permezz tal-Ministri Owen Bonnici u Michael Farrugia.